Patrick Guardia, di arrugata, di arrugatissima, borma Petravi, un sernov sajjer, Petravi, nalli borma Petravi, fuq inna, morbax minn għalija li resta, un sernov nofsa, tifem. Ma stenna ftit, ħan ikkalma u nirraġunaw, għara. Dana, li ma bnidem, sensir, sejmur joqti baba sil-Petravi. Ma naqx li ma telek bil-posta, jibbat ripeti waħħa. Bussa waffet. Mhuwiex sewwa li kull darba li jonqos xi ħaġa mill-Ċina inwaħlu f'Padre Pietro. Bil-post waħħal fih, dak il-xhur tal-pastartu, tal-patata u tal-frotte jieħor. M'għandux jaqsam Fred, m'għandux jaqsam. Imbilli rajt jkoll il-xhur tal-frott ma jfisser xejn, forsi kien qed jagħmel penitenza. Imbagħad inti fuq kollox. Inti ma rajtux il-issom il-Petravi, mux Le, meta sekk s-sawa għabbe palla. Ma la ġinti skol fuq minn xifti ta' zminilu għalli irrit saqqa id-dem għallu taf għax jistab ta' xejfjak. Pintja, Pietru, Demboli u Demboli xaħġa ta' għalli xbarra l-ġanajdek, xur tal-patata, tal-frott, anka tal-pastar, wara li kummera sa' ubli kelli kull estajt il-kom jiene, immaġinani, jiena naħseb u najdlek Patrick Guardian, illi dik il-bofs borma Petravi f'żaq Pietru qiegħda għax xi ħadd daħħallu f'rasu illi huwa fihak. U meta mbagħad ta' minn wieħed u wieħed jagħmlu tnejn, mal-kelma tnejn nilmaħ dik iż-żaq għaddejja titbandal min-naħa l-oħra ta' Pietru Patrick Guardian. Meta nagħmel daħħallu f'rasu l-għandu bżonn il-vitamini. Sa fejn naf jien ma kellem lill-ebda ħabib. Nafx jien. Imma somma kif inhi Fred. Xorta waħda mhuwiex sewwa li inti toqgħod tiġi hawnhekk u twaqqal Patri Pietru bla doġġ. Bla doġġ ta' erba' tiem oħra kif ħasirek. Anke li u anke li kieku stess. Rajtu inti bajnejk, il-missi il-Petravi xorta waħda nerġa' ngħidlek mhuwiex sewwa li tiġi hawnhekk u toqgħod tferreġ id-difetti ta' ħudna. Aħna rridu nġibu ruħna b'daqsxejn imħabba, daqsxejn modrija mqarb nitfa' karità Kristjana, dan mhu sew li noqogħdu nperċu d-difetti ta' kulħadd, ta' x'affarijiet huma Fred. Ara Fred, mur, ħallini. Għandek raġun, sejjer. Isma' fuq kollox Fred, dan ħaġa koll. Għajli Patrick Guardian. Inti Petravi biss tnisin u xejn. Le, sim taffarijiet oħra nisin imma tfakkarni ta' skura. Sib ġobon tal-ħak. Għamilni Patrick Guardian, minn nofs ġobna tal-ħak, sħiħa nofs ġobna, laqqas farka ma badan, għarru kaza, spari xir, osfrot ma jina xejbina. Tara li bir-raġunar iż-żejt dejjem jitla' fuċlilma. Minix nifmek ta' Jekk wieħed joqgħod jaħseb, jikkontempla u jiżen l-affarijiet kollha semmejt il-ġobon, il-Petravi u dal-affarijiet. Ma jistax jagħti l-każ li dan l-attakk fuq il-Ċina sar minn xi ġurdien? Ġurdien fil-Ċina veri, żgur laħas wieħed. Inti kif tista' tkun daqshekk konvint, Frank? Konvint. Għalek ma għanix konvint. Għalek biex ikun ġurdien, irrid ikun ġurdien ġenju, intelligenti għarif, illi u laqqas fid-dinja kollha hemm Patrick Guardian. Tista' l-inqas tisper daqsxejn ruħek. Forsi nifhmek tista' mela, netta il-kunta. Il-ġomma ma kienx qiegħda fuq il-mejda, il-ġomma kienet maqfula fl-armarju li għandi fil-kxina. Is-sajdin, min se jmur jieħu ċavetta minn posta, jiftaħ l-armarju, jieħu l-ġomma, jarġa' jara l-armarju, jarġa' jpoġġi ċavetta fejn kienet posta u isu ma ġara xejn. Jena naqbel biha Patrick Guardian li kien xi ġurdien, imma taf ġurdien u ġurdien li għandu palidej, ġurdien li għandu pansaqaj, ġurdien li għaf bil-Latin u bat fuq kollox, ġurdien li għandu zaqqu fiha daqs tiegħi darbtejn. Mhux bil-fors. Seda kien pupul. Forsi Popol rrid jagħmel xi taħlita qamra bil-Petravi ħejwa tibitter. Seda kien Popol. Popol jieħu l-Petravi ħajsaħħaħ id-dem. Jiena ma tgħidx isaħħaħ id-dem u fuq kollox jagħmel il-kunjini li noqgħod mill-karità Kristjana noqgħod magħha fin-nies. Popol jieħu l-Petravi. Kieku jisplodi l-alkol daħħada, kieku għaċerti li fuq l-armonju jibda joqmos biex ngħidlekx li jitħanna f'kemm tajt krem. Ara Fred, jien min qiegħed inwaqqal f'ħadd. Anzi, f'dan il-waqt nixtieq li nagħmel kelmtejn il-daqsxejn ta' żagħżugħ illi jogħġbu jagħżel it-triq tal-perfezzjoni. Mela ħaħalek fil-libertà nitkellmu dal-moħħ. Fejn sejjer Fred? Mhux inti għattajt li titkellem il-tażżagħżugħ? Lilek jiġifieri? Naqbad is-siti, poġġu lejn. Skużani. Poġġi għandek. Skużani.
Għajdi Patrick. Huwa nuqqas serju. Nuqqas gravi, anzi gravissimu. Li aħna, il-patrijiet tal-kunvent, noqogħdu nperċu d-difetti ta' ħutna, isna qed nieħdu tat-silma. Aħna obbligati illi nagħtu, illi naħbu. Aħna qegħdin hawnhekk biex ngħinu lil xulxin, u mbagħad aħna fejn. Aħna fuq kollox ħanoqogħdu nperċu d-difetti ta' ħaddieħor meta ninsabu mitfuna taħt munzell difetti, Fred? Għandek raġun. Ma taħsibx li jkun aħjar illi nitkellmu naqra inqas u nsewwu naqra iżjed, Veru, Patrick Guardian, kultant irħoss li ikun isniġi l-orbu, inti ħafna. Tajb, isma' Fred, qed niftakar. Jaqgħu dal-għodu inti ħsilt l-art tal-kor? Iva, iżiġġet sabiħa tajta ħaslu. Ta' kif indunaj, Patrick Guardian? Ma stajtx ma nindunax, Fred. Għalix. Għaxek kif irfist fuq l-art tal-kor, tazzi insib sapuna twila xiber u bdejt niskejzja l-ewwel darba f'ħajti bil-erba' ħitan hemmhekk jien. Qed tifhem? Dik jaw ħallejta sapuna. Insejta forsi? Dik il-kelma, insejta xrajat li Patrick Fons biex immur nara għattusa, kella żżar, kella d-dax. U jina nara ma kellix itnax il-ponti ħor frasi hawnhekk, għaliex dejt niskejzja bis li ballarin fuq is-silġ. Taf kemm bżajt u għadda kien hemm il-kandir il-biru sommejt miegħu għax kont naqsam rasi. Isma' ta' mhux affarijiet tad-daħħal. Għandek raġun, mal-moment qed nimmaġina li flokok saba Patrick Piet. Porara kif konna nagħmlu restaurant tal-amara kollha li għandna fil-kol. Taf fuq ix bdejt naħseb dak il-film. Taf xi bdejt nġib quddiem għajnejja. Għajt Patrick Guardian. Dawk id-disgrazzi kbar, it-traġedji kbar qed niftehmu ta' meta tħadd l-ewwel darba magħna fil-kunvent. Altru li mhumiex ħwejjeġ ta' dawn Fred. Veru. Mhux veru. Skużani, Patrick Guardian. Skużat les. U s-sapret mhux aħjar tmur fil-ċina. Li ma jmorrux jerġgħu jisirqulna xi ftit tal-ikel. Benedixxa, Patrick Guardian. Mur, kun imbirek, mur. San Franġisk. Faħru lil Marija, u tal-bnedli, dannula l-izbaħanja, fil-ferħ tal-lub savi, Marija u ħalija. Le, u li għadaqsek daqqajtom l-qnifel il-Patri Populli, mela xtabel, l-iktar issa l-Gwardjan wara nofsinhar jgħidu li jistriħ taħt il-kampna biex tinqata xi waħda u leħelien. L-għasef, Frida, il-bdiefa x'qata tajt li. Il-bibda dejjem m'għandekx tagħmel. U t-tgħid biex taħsabni, hekk xejn. Hemm xaħta li bdejt. Batti li hija, u ħallejt aħħar wieħed biex nisdolilek. Ejwa, sekta nitrattin, għara għajra xpat l-Gwardjan. Għax għandu waħda fuq ullu l-iktar issa, ftitilu għadu kħewa fuq sapuna. Rajtu f'tistrumbrat u baqa sejjer bil-qeda taħt il-kampna. La ma rax li mhux sejjer għal-magna tar-ritrat. Allura bil-qeda taħtek. Kif għatlek batti li hija, u jixtieq ħafna li jibgħat l-ritrat il-qaltra nofs il-patrijiet. U il-bisfa tal minn dawk li kelli f'moħħi. Ma mhux il-lubħija popolta. L-għola tagħna ħafna t-nibta sajja. Inti nirett n-nibta xej waħda minn is-sitti. Ma niġix tajjeb Jaqxek. Mhux is-soldu nuqqas ta' igel, id-dibiri ikel maħut minn ma kunna fien, u zbabis fl-ikel, nieqes, għaddibem, affarijiet li ma stajt t-sapportijom. Ma tistax tissaponi min? Il-gwardjan x'qal? Xej ma għal il-gwardjan kif semmejtu li sebta Patri Piet tal-ħas la xabtu, iktar mill-leħsilt il-kordolodu jien. Ejva. Illa ma kien beda jattajx ma għallix. U ejva, issa tibdix ta' tikasta xej, ta' ċej, ta' tikasta xej. Għajdu ma għattix kas. U għek sema, pero bil-qoddim jiġri jistabu xieħaw il-kapra li kull. Xej, jismu xaw. Sawa tagħmel, raġel infred, u mela t-tfettaħ u timbol ma ruħi bil-nervu bil-pressjoni. Xej, tajja, għarajjena. Tajta għanna brata fotografija. Għana, xej, u mortajja. U t-skonna mortajja. Bħalek sena għameta, bil-għada nibtaġi ma tappit ta' sufra. Tappit. Tista tiġi f'xi wieħed intu sibu u xejn. Bella. Allora kemm qed tixbet ritratti? Bidem dilettant. Bulli tajja. Bulli. Mhux bek soħab. Imma jiena qabel ħal Flordni kont maħija tixbet ir-ritratt.
Skur, ġibidna xi preċer, xi krizma, xi mammodija, u għamilna ħabta kittiġijiet ta' ġbidna. Skur! ċis, tajt allura, għabbat li l-ek ju. Għabbat li xiex, Għaxħan għajtek popur, oħti ġubza, sabet u għed nofskedda, u se jizzawġu darwa. U laħal li morti d-dar għanda, għakli biex taħsib ċilċaħat juħdi l-erba tratti fit-tieċ, ma taftek. Titħajjad jom. Samma kieku jena ma ngħidlekx li ta' imma ħen stenna fil-etta bieċa ċor bħal din irridu nġibu permess speċjali minn il-gwardja. Għada skur ħija. U jekk ix-xogħol sa jkun sa jsir barra l-kunfettana, xi ħaġa iżjed u għadta. Għalli, xaxi kun se jsir barra. Mela allura korrox sew, ġewwa xilem, għax it-tiċaw se jsir, għaw fil-knisja tagħna. Allura naħħilna poppa bla ruq xnies. Twitta xajdilha biex isserraħ rasa. Recuperazzjoni għada jnistimur nara sewa, u kif il-kulem najdila u s-serħela rasa biex dak id-dwejja li kella xe, tisserraħ moħħa meħsibi. Sewa tagħmel. Pjaċir il-tmil għandek. Għalli, Għax il-kella nitilfu kol. Tarġilli għana bejnietna. Kies li ma kienx ġdidar ritratti fit-tix sewa kemmi u kemm żewġa l-arus ġifieri jiġu jitnej fil-ritratti jiġu jidu t-nej. Dan insult għana, ġeġiber, meta t-leklejna bulli. Popol qatt ma taf sebni ħrufaj ma kienx kompetenti, popol qatt ma kien ħobsa li ma kienx ħafsni. Għax dak jarma għandek hemm żoltajja tu taħseb. Taskull li najja tħaq, għara xkolla terrajt li għaku id-nej jiena najdlek raġel, u l-għadġa kien bulli. Għasal, għanġ bidula. Isma għabiex. Fija film il-kamera. Taskull fija film tiġi neħsil fiħor frasi, ta' xaħsibu. Tix neħdu ritratt mux bħal ta' soltu. Flok titħa ta' farsi nibki. Mux tassew, inta patata kodet għaxħaraw. Insħu, għaraġi, itħa. Għarassew il-sjazajju, għaraġi. Għallem, jekk għatallu rimsi. Għallem, jgħasra. Aj, ma jistax ikun nissapporti iktar tal-bniedem biex li jaħodu li minna u jgħu jirma klini xie konventi għax ma nistax kif għaws nejri. ġara ġeru! Jgħara ġeru id-dinju! Barri ma noġi bil-paska li għob sinċi. Allora jgħaj barri għalija ġejna xma morċara għalija. Popol waqa bil-paska. Popol bil-paska! ġara għalli Spiċċajt għala ċiċrali. Għala ċiċrali ġilor, daqsek ritratti. Ma sibtiex ta' dort il-vaska kollha, jew dabet, jew kienu għal-ħut. Pimma possibli, fil-vaska għanna ħud gbilli jiklu magna ta' ritratti. Ma sibtiex, ma sibtiex. Għadu paċċuwa, għajja ħaborru ċempol ġo għala ċiċrali, Kellem zonna ħasla ta' bax dal-axħar kellek ċertu riħa fuq. Xkelli, għara ma tafqani ġed. Da se jħuċ ma. Għara għamil li pjaċir li l-loħtok tajdilix li wettek għal-ritratti insejni. ċeċifiri, pensa se tarġalura wara li wet li Ma nistax naqsek. Malix. Il-magna tal-ritratti spiċċat ġo l-vaska. Ma nistawx nsibuhom. Uġu spiċċat, ma għallikom il-magna ta' spiċċat. sibniex. Laqqas jibba sibta fit-tixta fil-baska. Kienu għal-ħut. Ux kienu għarasek. Kombinazzjoni għata fej rajta. Rajta mdedla ma musmar mal-ġeb tal-vaska. Għalax ma ġejx tajdilna Portħatta għasilek fil-ċella, Il-magna ma xarbin. Eħx il-xarbi. Miraklu! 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 Mela ġejt
fl-ħarġa? Għax inqbad bl-24 hemm dak is-surġent il-1743 taf kif dejjaqni u nagħmillu sarġ. Għamilli pjaċir, ħamur nara naqra la rusa. Ja marra jintafali fl-arti jitħaq bija. Bħal dak li qallu mhux arrosu kollu. Ta' kif ġejt libes ta' soldat, John? Ma xifni libes ta' Kurunello l-Bergadier, jiena daqsxejn fejna f'sta sardina waħda kull ma se jkolli ta' min niżus. Iġri għaddu da xarej għax ġbajtu d-dejjaq sal-punta ta' mnieri. U ma noqgħodx nistenna biex itun il-medalja tal-ġam nitlaq ta'. Mela, le, tistaġeb senna daqsxejn. Bitu naf, Samir, nimmarċja l-għawole, ma mkanton ta' s-dinja. Bittar ma kirridu jgħal-qodak. Hemm x'għamilt li għal John? Li qed ngħid, John? Ana eġina ninsa li biddilt li jismi għana sen faqqaħilek ta' għaddu ċosa fin. Għanna sen noqodu għawnek juħina għoddu namlu l-koner meeting u jgħu sa ġuwa. After you, madam, yes, thank you. Kem għandek nadifa? il-violin, u l-ħor idoq il-kitarra, insomma, joxkini daw kontrabax. Ftemna fuq il-prezz u għandhom jiġu jdoqqu, għallu se jdoqqu xi biex ta' Giuseppe daw. Ta' Giuseppe minnu? U jien naf minnu għandu għanna. Ejja, għallu li ta' Verdi. Ta' Verdi? Isma' jina grupp li ta' t-tilġ ta' aħna ma nisamurru teatru teġu? U iva, insomma, isma maħnix zazax ta' bejja bil-grupp għanna l-għanna titana. U iva maħnix xieħan għasta. Isma' ġanna ritratti xamlu. Minni ma marħaċna meċi, bat l-24 ġbi. Ma tisix li t-tċtana, d-ġemma daw? Ninsa, jien, il-reġment jaf, il-kurunel jaf, il-brigadier jaf, u għara l-lum kuntat Malta kolla, x'ninsa. Isma bil-ħab, il-raġajta tal-ritrattijiet. Mux għalli għednajdek jina, għabba raġajċin. Ebdak li marra sur ġien treġa waħadni fl-24 sija, ma stax nċala, u bak n-sejt jienu. Ma jina l-għura ma jisellaħa, Għassalla ranġajt għalli għajin. Għoddis ranġajt il-medjat il-knisja għajin. Il-inviti ranġajt jien, il-ħelu u xor per medjat għal-jomi. Għal-libsa ta' t-tġdiet, ranġajt għalli għakol jien, ma jisellaħa. Anki għal-Price Benson ranġajt inti ma ċititni namelek jien ma ninqax. Jina darba sentejjeċ ta' ritejt, minix tajjeb għal daw l-affarijiet u wara kollox inti tajjar il-nar. Inti kull ma tagħmel tok jetti minix kapaċi, xidinni nagħmel, ara fu paċenzja. Fuq ir-ritratti, għax ma tkellimx il-ħut forsi ara xaħna. Ara ħana ġiġ dik id-dardira. Ajma. Għarjem ġus. Wara. Da biex inti ġej, demonju. Tajba ġej, boj bissellu li wettek qabel tħalt fl-ordni daqsek ħriġt bil-kamra tal-banju billi taqbel ġus istandek Mela is-sellu. il-bessarieta kol għattajt li dikinar fuq s-sellu? ċeġifiri, mela jiraqqat t-ċajtajt bisliele min jisimak fobri kemm il-inferfer jow. Ma jħassabet, xibċejjek ta' minni. Mel jinsem bajjat jow sajnit l-arbejt tal-asafa, bis-sellum. Ma jħassa da musta neħdu l-ura ta' bax għala l-ispalti sa' kem ġejt mill-ħarħeb da sawjien. Ma jien musta nħarġ mit-tiqaw nizel mis-sellum da. Ma mux aħjar tilsa s-sellum mill-li taqbis kam minn t-dimonju. Aħjar, Fred, li inti tiġu tirranġa l-bib. Tarġa tħalli x-xitan jien edha bieċus. Ara s-sarablu. Zom is-sellum. Improva. Jek ma tmurx tajjeb, u bat nara rakkwista l-ek skala pizza tajjeb. Ma xorta l-problema maħni sensa u għabel li ġib li s-sallu. Ma jemmux ta' ġammur biħlura, għaxpalti nifwaħti li daqs ma nafx jiexver. Iva, tajjeb għalek ma tistaġġat problema. Isaħdu, umur ndaħlu fil-ġnien. Fil-ġnien? U għara li tispiċċa jafik ċejna xaw John. Miraw? John. Mela bdiltu, mill-axar darba li ġejt nara. Bdilt? Lil-ġanni namrat li kien. Aj, ma John u ġanni mu xorta blaras. Ej, ma veru. Imxi daħlu fil-ġnien, imxi. Dol bid-dof sara jienu kol.
Ġifredu ġan bis-sellum lekkom biex jagħmlu naqra fil-bitħa. Huwa ma jinsiex jibżax da. Sennuħu galettina. Freda u qegħdin fil-ċina. ġej, ġew, ġej. Għaw, kollu sew ġusa, għettu fil-ġnies. Xeb, ġad, Tajjeb. Lajdirku kos. Ejja komplet qawwa kemm il-laqba titlaq taċ-ċaħda. Kelmu. tkellim li fuq ġad. Fuq li tratti. Tatti tattiċ, raġajtilkom serra raskom. Ma nxfred. Tassew? Veru, mex prezzi ta' zgull. Le, ranġajtilna. Ejwa, dak irraġajtilkom. Irraġajtilkom ma' patri popul tal-konventana stesso. Ejwa, Tajjeb, bulli. Ma tajja biex jibet ritratti. Ejwa, biex jibet ritratti. Ta' zgull li tafx għalli kif trid inti ġibhom, nisħab lebra soblaw, ħarsu law, ħarsu lejk, kif irritu. U l-prezz. Le, fuq il-prezz ma kellimniex ġan. Isma, taf dana jagħmel xogħol ta' delizzju, għax ir-regola tagħna tal-konvent ma tippermettilix illi naħalaw il-flus. Imma ħares ġan tal-ispejjeż li tħallsu ħintom sewwa. Mela hux kull waħda wkoll. Sawa, grazzi ħejja dak l-għamma. Minni, kiku taf kif serraħt li rasi. Ġan, inti għadek ma tafx jena għal-uħti l-est, li ninstela minn fuq sisfel, inti għadek ġdejt għadek ma tafx. Ġid sabiħ għaddi 56 sena. Ġan, ġdejt mux għalleta, irrit najt ġdejt fil-familja. Għadek ma tafx għamlet uħti għalija, dikka minn domitet ommi, jgħadek xsibi, rabbietni ġan. U għaj maħi, ma nħuġ gos minn faħarna qudiem in-nies ta' Ġuż ġeja qudiem in-nies, mela ġanni nies. Xieġifiri, stenna daċċetta. Le, ġan, skużani, rittajt li l-ek ma isek tal-familja, mux bħala. Amur, ekker tispiega. La, għaċa kif konċet. Skużani, ġbini, ma ma taf. Jesa xorbu dak il-kafe għaxik saħ. U galettina, tu, ma labori għaddit sokkor jilmiħu da. Jena meta jkolli dak xejn tal-ħin liberu, sirt niġi nisriħ naqra, għaxa tinħossni għajjint minn ġurnata l-oħra. Għandek raġun, Fred, għax għandek ħafna fuq spallek. Ma m'għandix ix-xogħol. Allura, ġanna, allura, xetajni. Minni Fred, ma narax issija u l-moment li ngħid is-senjor si għax jiena żgur li iż-żwieġ jaċċettani. Ejja, mara tagħmillek pjont ħjata u forsi ħasna u forsi bukkun sħu. Isma' għalija oħtok se tkun anġlu ta' sema ta'. Veru, naqbel miegħek perfettament għax oħti biżla u anka għalija ta' illi jien ngħid li żwieġ jaċċetta jkun ukoll, jaċċetta. Inti x'taħseb? Dana mindu tlaqt inti Għat l-kelma minn ħalqi, a propositu, għattaj li mindu tlaqt jien, fejna fien, jekk kont trid tbajja temmek, taf, fejna fien sellum niddubbalek jien. Men ringrazzjak isma' u nara u li wkoll. U għalet il-konfondix, jien akkustenna xejn ta' sellum fejna fien minn daw illi mhux għoli wissawa, imma jekk poġġa fuq il-mejda tal-kxejna. Isma' ma noħodix għal-wiċċi. Le, b'saħħtu dopplu ġan, dopplu, jiflaħ mhux lilek, u reġiment sħiħ jiflaħ. Isma' ġan qed tiġini frasi wkoll għax forsi oħti ma għartlekx. Hemmhekk għandek għaxxa tal-għodda jien ta'. Mela arma tal-kollox. Għara jkollok bżonn xi ċana, xi serriq, xi martell, xi turnavit, ikella imsiebel tal-purzier, purzir nofs, żewġ purzier, vejti purzier, purzir nofs, żewġ purzier, xi roll bolt. Issib minn kollox, qegħdin f'kaxxa. Qabel titlaq il-garigor ta' għal-bejt hemm taħt. U naturalment ikkurati. Kultivati, ta' Żgur taħdem bihom. Inti sopot laqqas naqra sadik m'għandhom da. Għawsen korru naqra ġan. Għawsen. Għax ma tafxin, per eżempju, id-darum da, sowa, għala fejja blumdu, istadit jgħamil tijaw, mux hekk. Ġifiri qabel ma naħdem jien irid noqgħod innaddaf lek l-odda wkoll. Insomma, qed gost li ndunajt xrid ngħidlek ġan. Ndunajt, kien irringrazzjak ta' Isma' selli li għal uħti ġuża. Mela, l-servi, kun irranġa biex nazzetta s-saħħa li noqgħod inċekċek id-dar. Jekk ikollok żewġ daqati ġan, jekk ikun nista' u jħalli l-gwardjan, jiena dejjem les biex niġi sewwa. U jkollok aptit ukoll. Tlaqtek jien. Saħħa ġan. Nirringrazzjak. Selli li għal ġuża ħafna. U għajdilha li moħħni dejjem fejn jien. Saħħa ġan. X'qed tagħmel? X'jafek bil-ħaq? Insejt li tnajdlu. Ġan!
Ġan, nifirni naqra, Ġanni, Ġan. Ġan, isma naqra xkont il-sejt, ta' Jaqaw, dawk l-erba fallakki biex noqgħod imbajjar lek id-dar. Le, dawk ġiġa l-estiqedin fil-bit ħakem taqlalhom l-imsiemen. Imma rrittajlek xi ħaġa oħra. Għax rittejli? Fuq it-tieġ, inti se tkun libes għat-tieġ. Sali li qed issaqsi x'ikun. U jien naf mhux li art se toħtok, għaw xi ma nifhem Ma xieġi, ma taf se tkun libes, Jien le ma nafx, ma xed perħeddi li kun libes. jekk se tkun bil-bakkarja, jekk se tkun bil-qasma wara, jew fil-ġeb, jekk il-ġlek qasin. Għaj, ma fred, issa qasma qoddim, u qasma wara laqwa li nizzowweġ. Ma daw importanti li nkunu nafuhom ġan daw l-affarijiet. Ma skużi, x'għandha x'taqsam Da kulli għandha. u żwieġ. Ħanajdlek kemm għandha. Għaliex, kieku se tiżżewweġ fil-ħodu, tittilbes kulur mod. Jekk se tiżżewweġ fil-għaxija, tittilbes kulur ieħor. Mela qes la safar tal-pasta. Ħallek biċċa ġener daw affarijiet serju, patri popol, se jiġbet ir-ritratti. Ej. Bil-kulur. Allura jrid ikun jaf se tkunu libsin sewwa. Lusi, kooperazzjoni. Ġejja Lusi. Xef Lus. Fejn irraħlek Rasi. Lusi, ħoddoħ, ma tajtna għata sibda ħallejta warajja. Aj, tiżufjetta inte. Dak ma jmut jiena mejjet kull juma. Jaw ġejt minn manuvri ġan. Signorina, aħna l-manuvri namluhom fil-ħodu, l-manuvri ta' fil-axija inħallu ma xi waħda bħali. Ġejt ta' Lus, ġiġa saqsejt. Mhux biex tara lejlek ġiet xi ta' Sma jgħaw dan il-ganjar se jqgħod jispara l-klima d-doċ? Fra, uħsib hint, kur rikonċiljazzjoni għamela hint. Xa? Le, kont qed ngħid xi ħaġa milli ħobb jgħidli Patri Gwardjani. Ma sewwa kienet tgħid toħtok ta' X'kienet tgħid? imlallaq pajġuna x'kieku twikkejd di kont ta' sandar. Ġan, għamil li pjaċir, trid, għamil li pjaċir. Mur ġan, mur ħallina, mur, ħallini wettaq il-missjoni li għandi ġan. Mur. Mux pasta u arrogantin. Tinkweta ruħek xej, aħjar immur għax kieku. Mur ġan, mur. Kull para l-paru kif jgħidu. Ma ġabek għawel ġajt. Imma jena sen għatta ħajtijek biex jaten id-dimonji jiġru għarajja Għax meta niftakar li joktok ġuża, xirfa daqs ħarruba sa tiżżewweġ u jina le, emmini nifferoċja, ninsa li qiegħda qudiem fra. Fra kont, fra jien u fra se nibqa' daħħala frasek di. Naf, ma ġejtx hawnhekk biex inbiddillek fem. Imma ġejt hawnhekk fuq il-ħaġa ħażina toħtok ġuża. X'għadda x'taqsam, jaqgħu kelkom xi tajdu xi. Iva, kellna xi ngħidu. Mela se jkolli narġa' nirrikonċilja. X'tagħmel? Se jkolli nirġa' nagħmlilkom paċi x'irqala. Ara, fuq il-bridesmaid bħal-matlek, u lejta xewqat li noqodi la bridesmaid. U wiflok ħadet gost u qalt li iva, qalet minn għal-bridesmaid sa tagħmlu t-tiġ tagħha, għalhekk ġejtaw biex nugża. X'tugża, inti kieku kellek tagħmilha xut mhux aħjar. Xut, ma rridx noqgħod xut. Jiena bni żgħira u jiena bridesmaid tixraqli. Inti żgħira u tixtaqlek bridesmaid li l-noħti ma jixirqulix bridesmaidiet. Salt li sa żomm magħha. Le, skużi, ma nżomm magħha xejn, jiena nżomm magħha u laqqas inżomm miegħek. Jiena fra u rrid naqdi l-missjoni tiegħi dritta daqskemm tkun. Oħti kbira, daħħala frasek. Oħti jixirqila tieġ ta' ejja ħammorru mhux bil-bridesmaidiet. Ajma, murara patriġilorm kieku kemm itaqta u Ma jmissix qadet tiftaħar taf li sa jkollha wieħed mill-aħjar fotografi li hawn Malta. Allura daqsxejn tar-rekordju dil-povra blieda ma jridx ikollha. Mbagħad ħares issa jkollha fotografu lil Patri Popul tagħna. Nispera li jkun f'burdata tajba għax u flok iġib lila u lil żewġa bisba li ġibilna x-xemat li għandna fuq il-maġġur. Ma nafx. Taf vela ma tafx inti isma' minni. Oqgħodilha xut. Issa nkellima jien bil-kelma tajba, inti dana kollu l-aqwa l-importanti mhux li tiddeffes u titpoża naqra. U mela rispettaħħa. U jien ma nafx, allura isma' minni mur kemm it-tifla tajba. Għandek li issa ta' kull filgħaxija nitlob għalik inġibek qudiemi u nitlob biex il-bambin jaqaf miegħek f'dil ħajja li inti miexja. Mur. Għaddiż minn bija, Fred, għaddiż minn bija, taf kemm li ma nitħaqien, taf kemm minn dakinhar li ddeċidejt inti tidħol fra, minn dakinhar li ma nitbistem naqra noħru. Ħurru ħalix m'għandekx tiħurru, allura kieku x'kont tagħmel kont tiddispra, x'ritti tiddispra u tajt fuq kulħadd kieku jien kelli fejn fien inti għal ħajja tal-axkari. Kemm jinbelaw? U mhux bela għala int mhux bela għala. Isma' minni mur, jiena taf fejn ikun kontentu. Taf xewqa waħda għandi, xewqa waħda biss. Naf x'inhi dik li tħarrab il-patrijiet kif ħarrabt lili. Le, mhux dik. Ix-xewqa tiegħi li narak miġbura.
narak miġbura f'xi monasteru, il-bot minn dal-inkwiet li ta' id-dinja minn dal-ġuventu li għanna ma saqajna. Li miġbura? Lilek. Ħallina ma jistax ikun. Il-bot mid-diskos fejn ħabim muri, il-bot minn John Vella u Charles Iva, mux minn dawk biss, għax naf ħafna oħrajn li jkunu miegħek, minn Pawlu Karwana, Vincenzo Axisa, minn Petru Paul Fsadni, un batem dak l-Inglis Tom Jones, joba naf xixxafek, għallu li bit-Taljan ċertu għed sanguisugu. Iwa, kolla rridok teħles minnom, kolla anka specialment minn dawk il-ġuventu, illi ta' kull filaxija tmur toqgħod titkessaħ u tintefa' f'ħoġorhom, fim? Ma jistax ikun. Kif ma jistax ikun? U għannuqqas tiegħek biss ukoll inħossu. Aħseb wara, innuqqas ta' dawk il-ġuventur kollha li għadek kif semmejt. Kif semmejtek kantalina sħiħa ta' ġuventur propju għadek tħoss innuqqas tiegħi f'daw kollha. Għadni u nibqa, għadni nittama li xi darba. Xi darba xini li keċċun il-barra, żgur. Mux li kien jħassem isma dik il-ħaġa li jinti mkeċċ il-barra mill-konvent, forsi tiġi terġa' lura għandi. Ħassib li għal, kemmilek il-konvent hemmhekk, għadek ma waqqgħet xejn fuq Le, sissa l-min għadu ma waqqa xejn. Ma ma nafx kif li ġejja l-affarita. Jaw hemm xi tama? Xi tama li jkeċċuk il-barra? Le, xinti tixtieq li, imma dilħab tinkwieta naqra. Għaliex Patri Gwardjan iddeċieda illi wara l-offsinar imur jistriħ propju taħt il-kampnar fejn għandna l-kampnar kbira. Mux ferħet it-tejni bret għal-inqasem tama li tuqqa xaġa fuq rasek u jkeċċik il-barra. Demonju, bizzejjed. Isma minni, mur, kunti fla tajba, jena nitlob għalik biex dak li nixtieq jien iseħ issa qabel għada. Mur, nus, mur. Tkun rebirka. Mur, nitlob għalik, mur. Grazzi, mulej, grazzi tal-li tajtni x-xorti ġanek l-esminna. Fred, għaluri illi fittix toħtok se jkun hemm minn kollox. Ħelu, pastizzi, pizza u anke bqarru nux. Isma Fred, mhux aħjar tajt il-Patri Fons biex jaħseb għal-fan tal-konvent biex għal-wara li jibqa' fejna fejn inġibu għaw. Dina ġeġaħat ħsieba Pietien u hekk għamilt għaliex oħti qalt li wara t-tit se tibqa' sera qamar il-għasel u li jifda l-affarijiet inġibuhom hawn. Dawk l-affarijiet kollha li semmejt int u ngħidlek mhux żgur se nduq biskuttin. Penitenza, Fred. Mhux penitenza. Noqqas ta' ħeġġa, noqqas ta' enerġija. Minni ngħidlek li kif nisma' l-kelma xogħol inħosti seraqa fl-art hekk wiċċ il-fuq. Ma nafx x'inhu jaqbadni. Meta niftakar li għand toħti ħallejt ħerba sħiħa u hawnhekk ix-xogħol qed nara ħtiela isu muntanji hemm minni jaqbadni dwejja akbar. Biżgħet ngħidlek Pieti li laqqas ħeġġa biex nitla ndoqqa mpina ma fadalli xejn. Fred, se ngħidlek taf. Ġilormu ilu l-inmutak. Ma rridx imbeżżak, hawn min jgħidilli din hija marda serja. Marda. Xi kemmilek bejn wieħed u ieħor, Fred, tħoss din nuqqas ta' ħeġġa hekk. Skont toħti ġuża, minn du tlaqt nimxi, missa għaddew is-snin mhux hekk u naħseb il-marda daħlet il-ġewwa ġmiela. Allura naħseb jien aħjar tkellem il-ġilormu taf. Jiena li hu ġab liftijaj u fetaħ li abtit oru. Rapid il-kelma tgħidilix u mbagħad meta nisma'ha minn fommok. Għax tfakkarni f'dik in-nofs Borma Petravi u f'dik in-nofs ġobna tal-ħak. Xatli Fred. Għatlek li jiena noqqas ta' ħeġġa, noqqas ta' enerġija għandi u mhux noqqas ta' abtejt qed tifhimni issa Piet. Tisma' minni mur kelmu. Xi mezz ta' kura jsiblek żgur m'għandekx ħaġ taħseb. Ebbilli meta ngħidlek ma nistħix minnek illi qiegħed nidħol norqod bit-tonka b'kollox laqas innek allura x'int tistenna biex tmur tkellmu Fred? Ġara, Piet. Mhux issekkitni, ġara. Inqala ġeħ il-gwardjan jaqgħu. Għax għandek kun taf. Illi
ġilormu qabel ma daħal maħna mal-ordni kien wasal biex rigratu għal tabib. Mela il-biraħ tal-fiċella tiegħu u kellu l-armarju mbeċċa hekk u minn bejn il-bibin rajt bħalti ta' flisker u mediċini u pilloli speċi ta' spiżerija sieħa. Isma' minni mur kellem lilu u tara Fred kif ifejqek. Iva, taf. Kelmu Fred u ibqa' żgur illi. Hemm x'għandek bidek ta' xelluk, Żgur, għax jiena jekk ma nsib xi ħaġa x'nomod, il-sibijiet kif se ngħid il-ġilorbu ma jiġunix f'moħħi biex ngħidlu preċiżi kelmiet illi qed ngħid taf titħallas bil-qudiem. Mor Piet Huda, kelmu naqra lill-ġilorbu. Għajdlu x'qiegħed inħoss biex jekk ikun sejtini xi pinnoli u niżellaw iġibhom miegħu. Ħalli fin. Nirrakkomandalek, oqgħod attent għajdlu x'jien inħoss eżatt. Telqa kbira. Telqa kbira dik. Telqa kbira. Telqa kbira. Telqa kbira. Ejwa, Fred, ħasra għandek daqxieħ liberu strieħ fuq dal-bank. Set morajni bija, u darba daqxieħ xemx fuq għaldin. Aj, bajja, baj. Fred! Bdifak, bajtni demonju, li kont nistadollik bol għal-bejt bid-daqqalintik. Il-ħin kollu nitrenja għat-ċeremonja ta' tixtoħtok, Fred. Ejva, esma proset bil-ħaq taf, ta' dawk l-erba tratti li ħattinna. Għal-Patrik Crispin, għedi ġdellek, Fred, tajbin. Bulli, ek ma ġara xej, zammejt kentek li tajt li l-ħuk. Taf xaqtlu l-ħuk tal-Australja, li tibatlu ritratt ta' nofs il-patrijiet. U għek battulu taf, għax kolla ġejna mill-żokra l-isfel. Ma dakax iċċaqlaqtu, dakax ma qattux sew. Tibżax għadanat il-risposta l-kulħat. Isma parti dan, taf għal-fejġejt jien. Biex taħsadni kontrija tal-affaridija. Isma, ċeremonja għas-sitta, u sa tibda? Fis-sitta ħasra jinnaf kif jien bħalissa ħosni ma niflaħ. Għalax kull waħda u koll uħti għedha tajba ma dak ġanni li għanda u dasi għandilom il-sġil tajda. Xat, Fred? Għatlek, ma koċ naf li għad tiġbod ritrattijek. Isma. Et narak li rġajt minn tix b'siktek, Fred, jaqaw, rġajt jaqaw. Mela għandu najt. Mux kullħat għandu għajneħ f'wiċċu. Isma, tlaqtu iġbi, taf, tamil xek, taf. Il-fratakom tal-waqt jimbara pupul, tal-waqt se teħilsu minnu. Le, tajċ klem bħal dan, Fred, jinsab titilu bħalek kod najtaf. Imma unbattajt għan-namra tal-fotografija. Ejwa naf, u bdejt iġbet il-ritratti minn għal-riljus. Xat, Fred? Erġajt ma fimtek. Għandek raġun, għatlek bdejt iġbet il-ritratti minn għal-flus. Issa fimtek. Għala t-iġbit li xitratti sta' Stenna ħalli nirraġġa sew, tajjeb, ebqa kifint, Fred. Tajjeb, kifint. Tajjeb, Fred, tajjeb. Grazie, bubu. Ejja ċarna għadderaw najdu kelma bejnietna għal-kwiet. Mux aħjar ta' mill-bella kafe. Ejwa, ta' s-sur inkompli. Mela, kompli. Kompli xiex ġan, jaqaw, dejt il-ċek xaħġa fil-kamra tal-barju jow. Minix ebni f'mektar bieċekċik, ħu paċenzja ma jena daqxej ta' bombardier, ma nafx Għat li diħed kompli, għad skur bdejt il-ċek xaħġa fil-ħsarat li għandin. Tibjint u zeba. U l-bib ma jena għax ma nafxin. Le, dak il-ċekċik għatni ma bdejċ il-ċekċku. Le, għax fil-fat jena dak il-ċekċik li għed taħseb int, jena kont il-ċekċku meta kont zer, kont għadni daqxej ta' tarbija bil-ċekċika fil-ejja. Skużani, ġamma laħsib tħazit, taf, ġamma skużani. Ej, insomma, għed namel prova, jimmux il-ċekċek. Prova ta' xieċa. Għax oħtok, għalat
li waħda tal-indan. U id-deċidiet li se nitħu sfin issa. Għanda rasa, minni għarmin ta' soldat askri. ċej, kurunel mux edi. Ġifri għattajli li għanna zefnek uħti. U zefnetni waħda Għadda xafet għodha bil-bir. Asker donta u jintax kif zefnitni li. Ejjan kirina kienet id-dawla. Imma li ma kienieċ zefnitni bil-mużga kif għattajtin. Imma darba kien għujiet Inglis fiħ daqsi u daqset kellu paride u zefnitni ta' għax għalet li t-tanta. Inta xini li għet iż-zefnek għallu għax kif kwalità ta' mużga? Jien naf, skolz, Skolz. Ports. Ħelwa ta' erba passi saru dur il-ħin kollu. Bdejna nduru, bdejna minnaw bid-dawra, bdejna mill-kuruture, kaddejna għal-kamra ta' salot, temx, insomma, fejnkom il-putru. Flajna fuq il-bejt, torna nawra mal-bejt, insenna bil-garra. Għattibduru da' għax ma mortux fil-ġdien. Max China, fuq dak il-kaktus li għandek. Mela għalek, għax kif rajtek ġej, għatta raġanni ximxim fetta. Skużani, ġarta, ħagobli l-kafi. Jarta. Ajba. Ajba. Eba kendom! Ej, li xie nistenna bil-veru f'qaratu bil-bastarda fintin. Kemm xat kendom għadna l-prova? Għandek raġun, għacċa s-sarfin, għandek raġun, imma kwa għed nitkellem maħu, konna għedin nejdu, mux aħjar miflok noqodu nisfnu niman nidubbaw xie xeba kaktus. Namlu di ta' ħajna nidħol fl-ispirtu u tattiċ u nkunu nafu se namlu dikinar. Ġibtu kobbela kafe? Ġejt nara z-zifna li se tisfna. Le, mem zifna ta' se namlu l-praktis issa ta' tiċ. U leħi jara, għax iktar nidħlu fl-ispirtu, jekk inti turina ta' parsi se namlu dikinar. Mela jenna, fil-żewġ id-dis. U iba naf li ma tafx, imma ejt ċaħġa, dik il-bidliet użbar, musa jiġri xejn. Saħla, għalli għalli kontajja, ma xie ma nafx ta' fuq il-xellu. Fuq il-xellu. Tod fuq il-levi. Dik xelli, ma s-sajja parsi. Għatta parsi. Għatta parsi. Zommu sowa. Ġib, Fdir di zommu. U issa ta' s-sinifit. Issa ħarsu lejja, pissu, janzi ħarsu l-barrara. Ta' parsi l-levi, u nibtajiet, Signorina Giusa Borzantucci, trid inti b'żewġek lil Gianni Calavato, bombardier fil-Forzi Armati ta' Malta? Kienu bismani. Iva, rrej. Għatlejva? Iva, rrej. Gianni Calavato! Gianni Calavato! Trid inti b'Martek li Signorina Giusa Borzantucci oħt Fredu l-Fra li jemma l-patrijiet ta' Arganda. U hija rejt. Tridint illi tidħol għal-responsabiltajiet u d-drittijiet kollha illi jġib miegħu dil-laqda f'dan iż-żwieġ. Hija rejt. Tridint ukoll issa fuq kollox twiegħdaw sul-element illi se tuħu ħsieb dawk il-ħsarat kollha illi jeżistu fid-dar fejn tgħix is-Sinjorina Giusa. Billi tieħu ħsieb insewwihom dawk il-ħsarat kollha illi jibdew mill-adma tal-ġibta u jispiċċaw fl-albru tat-television. Marriċ. Għadni ma spiċċajx. Ma importanix ma jispiċċaw, x'eħseb tedili? Xi buffu, xi porċinel, ħallejna trejna. Ħallu.